Fil-bidu ta' dan ix-xahar meta mistoqsi minn One News dwar l-stretchers fil-kuruturi li kien hemm fid-Dipartiment tal-Emerġenza fil-Mater Dei, Joe Cassar kien wieġeb li rid jinvestiga. Mistoqsi f'konferenza tal-aħbarijiet xi riżulta minn din l-investigazzjoni, il-Ministru tas-Saħħa reġgħetenna l-iskuża li din hija sitwazzjoni perjodika. Minkejja li fi frar li għadda kien qal li l-problema tal-pazjenti fil-kuruturi kienet limitata biss għax-xitwa, Cassar issa qed jgħid li din saret problema tas-sajf ukoll. Illi qed ikun hemm perjodi fis-sena anke fis-sajf illi ikun hemm iktar nies milli huwa mistenni li jmorru l-emerġenza. Qal li l-stretchers fil-kurutur tal-pedjatrija se jispiċċaw għaliex se tkun imnedija holding bay ġdida. Madankollu mitlub jgħid jekk dan l-iżvilupp huwiex f'pożizzjoni jagħti garanzija li mhux se jkun hemm sodod fil-kuruturi fl-ebda żmien tas-sena, Joe Cassar wieġeb li ma setax. Ma sax nagħti garanzija li mhux se jintużaw il-kuruturi għax inkunu qegħdin nagħmlu żball. Fi kliem Cassar ikun prematur li wieħed jagħti din il-garanzija. Hija prematura ħafna illi tagħti assigurazzjoni fil-qasam tas-saħħa, speċjalment fuq dak li huwa sodod. Dwar l-ambulanzi antiki u difettużi li spiċċaw ukoll suġġett ta' mozzjoni li d-deputat Franco De Bono se jkun qed jippreżenta fil-Parlament, Cassar qal li l-ambulanzi huma kollha ta' livell. Dina dispjaċini ngħid li din hija allegazzjoni li ġaġiet miċħuda mill-Isptar Mater Dei darbtejn. Iżda lanqas hawn ma kien f'pożizzjoni li jagħti garanzija li l-Gvern mhux se jibqa' jikri l-ambulanzi mingħand il-privat anke wara li suppost ikunu ġew l-ambulanzi ġodda f'Diċembru. Le, ma nistax nagħti garanzija aħna dejjem nimxu skont l-eżiġenza li għandu bżonn is-servizz. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Joe Cassar ħabbar ftehim mal-Unjon tal-Infermiera Wiebel li permezz tiegħu mis-sena d-dieħla se jkun qed jiżdied infermier f'kull xift tal-ambulanzi u infermier ieħor f'kull xift fl-2014. L-infermiera tal-ambulanzi se jkunu lkoll koperti b'assigurazzjoni u ntlaħaq ukoll ftehim biex fl-ambulanzi l-infermiera jkunu jistgħu jagħtu ċertu mediċini lil pazjenti li għadhom irdu jiġu identifikati mingħajr il-ħtieġa ta' tabib preżenti.